Id-dispjaċir li ġabet id-deċiżjoni ta' Bernard Grech li jagħti s-siġġu parlamentari ta' David Take lil Graziella Gallia ġabet weġġat kbar fid-Dar Ċentrali, b'mod speċjali għal Ivan Bartolo li hu stess kien ta' s-siġġu parlamentari tiegħu lil Bernard Grech. Kienet Graziella Gallia stess li f'diskors li għamlet il-ħadd filgħodu ikkonfermat li kien hemm nuqqas taqbil dwar din id-deċiżjoni tal-kap. Bħal donnu biex titfal melħ fil-ferita hija ringrazzjat lil dawk li ma qablux mad-deċiżjoni tal-kap u li saħansitra fi kliema kienu fit-tellieqa magħha. Nirringrazzja lil kim naċċetta l-proposta tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Anki jekk forsi personalment ma qabilx ma' din id-deċiżjoni. Nifhem li ma kienx deċiżjoni faċli, speċjalment jekk tkun fl-istess tellieqa. L-għada li qalet dan id-diskors barra l-Parlament wanju staqsija għal min kienet qed tirreferi fid-diskors tagħha. Evidentament skomda hija qalet biss li kienet ċara fi kliema. Forsi se tgħidilna għal min kont qed tirreferi l-bieraħ fid-diskors tiegħek meta irreferejt għal dawk li ma qablux mad-deċiżjoni tal-kap. Kont ċara fid-diskors li qed naħseb. Ma tantx se nsaqsik issa għal min kont qed tirreferi. Kont ċara fid-diskors li qed. Fil-waqt li qudiemlu ġieħ li kkawżat id-deċiżjoni li tingħata s-siġġu parlamentari hija tenniet li ma tinsabx skomda meta mistoqsija jekk id-diskors tagħha l-ħadd ħammar xwiġġ Bernard Grech li warrab lil Ivan Bartolo Joe Giglio biex ta' is-siġġu lilha hija beqgħet siekta. Għaliex skomda quddiem din id-deċiżjoni? M'iniex skomda, taf iżjed li m'iniex skomda. Taħseb li ħammartlu wiċċu l-bieraħ il-kap dak id-diskors? L-ewwel mistoqsija tiegħek bħala membru parlamentari wkoll mhux ħadd weġibha. Quddiem Bernard Grech il-ħadd filgħodu d-dikjarazzjoni ta' Gallia kienet imbarazzanti mhux ftit għall-kap li jasar u rema lil Ivan Bartolo wara li kien taħ is-siġġu parlamentari tiegħu. Mat-Times Ivan Bartolo ammetta li huwa ddiżappuntat bid-deċiżjoni li ttieħdet mit-tmexxija tal-partit. Iżda din id-deċiżjoni ma ddiżappuntatx lil Ivan Bartolo biss. Ma Bartolo tħalla l-art ukoll l-avukat Joe Giglio. Il-gazzetta kulħadd kienet żvelat kif dan sar fuq ordni tal-hekk imsejħa Blue Heroes biex jiġu protetti l-interessi elettorali ta' Jason Azzopardi u Carola Kulina, hekk kif Joe Giglio jikkandida ruħu fuq id-distretti ta' dawn iż-żewġ bastjuni tal-establishment nazzjonalista. Is-sorsi tal-gazzetta kulħadd fil-fatt kienu spjegaw kif Bernard Grech kien għal kollox eżiljat minn din id-deċiżjoni biex ikun żgurat li Giglio ma jingħatax siġġu parlamentari, dan hekk kif lil Jason Azzopardi u Carola Kulina ma niżlitlhomx tajjeb mill-bidu il-kandidatura ta' Giglio u għalhekk din id-darba kienu ċari kristall mal-kap u n-nies ta' madwaru. Il-kulħadd kienet irrappurtat ukoll kif l-Aqda Repubblika kienet kontra li Giglio jsir parti mill-grupp parlamentari, dan hekk kif il-President tal-Aqda Repubblika Robert Akulina iddefenda lil Aziz Ħuħ Carola Kulina.